Il-Fondazzjoni tal-President għall-Ġid tas-Soċjetà hija mmirata li toħloq spazju fejn in-nies jiġu flimkien u jiddiskutu x'inhu ta' ġid għas-soċjetà Maltija. Il-Fondazzjoni twaqfet fil-jum tal-Erbgħa mill-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preca. Ir-riċerka u l-konsultazzjoni se jkunu żewġ aspetti inkorporati f'din il-fondazzjoni. Ir-riċerka se tkun qed tagħmel użu minn metodoloġiji innovattivi, filwaqt li l-konsultazzjoni se tieħu l-format kemm dak formali kif ukoll dak informali. L-Istitut Nazzjonali għat-Tfulija, iċ-Ċentru għar-Riċerka fuq il-Familja, l-Osservatorju għall-Għejxin Xieraq u ċ-Ċentru għall-Ħelsien mill-Vizzi huma l-erba' entitajiet imħaddna mill-Fondazzjoni tal-President għall-Ġid tas-Soċjetà. Barra minn hekk, il-President qalet li se jitwaqqaf ukoll Kunsill tal-Gvernaturi, magħmul mill-Presidenti Emeriti u ex-Prim Ministri. Dawn se jikkontribwixxu permezz ta' dialogu dwar x'jaħsbu li jista' jkun ta' ġid għas-soċjetà. Hija qalet li se jkun qed jinħoloq forum li jiġbor fih fora li tikkonċentra fuq oqsma speċifiċi bħat-tfal, l-ambjent, l-anzjani, il-familja, persuni b'diżabilità, l-arti, il-kultura u dialogu interreliġjuż. L-idea li nġibu l-għaqda permezz ta' ħidma flimkien billi insibu dawk il-mezzi u anke metodoloġiji innovattivi ħalli biex xogħol nkunu qed nagħmlu fuq naħa l-akademiċi riċerka ikonna wkoll il-poplu li jkollu l-opportunità li jesprimu ruħu fuq dak kollu li jħoss li għandu jressaq il-qudiem. L-iskop ta' din il-fora huwa li jiltaqa' flimkien fil-forum tal-President biex jiġu diskussi kwistjonijiet li jolqtu direttament lin-nies. Il-President Mary Louise Colejro Preca qalet li hekk tista' titħaddem u tissaħħaħ id-demokrazija fejn kull ċittadin jista' jkun attiv fid-diskussjoni ta' temi komuni li jġibu n-nies flimkien. Barra minn hekk saħqet li din il-Presidenza se tkun miftuħa dialogu ħalli dak li jkun qed isir ikun relevanti u ta' ġid tas-soċjetà.